ġbarna l-ammont ta' 335,157 euro. Nirringrazzjakom minn qalbi, m'għandix kliem biex nirringrazzjakom. Din kienet iċ-ċifra finali tal-maratona ġbir ta' fondi li organizza l-Partit Nazzjonalista bit-tema Paġna ġdida għal pajjiżna. Fondi li nġabru bris il-ħidma ma taqta' xejn li qed iwettaq il-Partit Nazzjonalista. Meta ndirizza din il-maratona l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tkellem dwar il-fatt li l-poplu Malti maċ għandu dubju li l-Gvern Laburista huwa miżawd bil-problemi fejn f'dawn l-aħħar snin ħarġu diversi stejjer illi ċabsuna. Huwa fakkar li l-ex Chief of Staff Keith Schembri tressaq il-qorti għal dawk l-affarijiet illi jagħmel hu stess, u allura qabelha ma jibqalux triq oħra li jew li jibqa' jiddefendi jew inkella jieħu l-passi neċessarji. Imma kull ġurnata li tgħaddi Robert, qegħdin nkomplu nikkonvinċu ruħna li dan huwa Prim Ministru illi sfortunatament m'għandux kontroll tas-sitwazzjoni politika hekk kif urina biċ-ċar u llum ħadd m'għandu dubju illi lanqas kellu kontroll tal-pandemija minkejja li tagħna impressjoni mod ieħor. Huwa fakkar li Robert Abela kien konsulent ta' Joseph Muscat meta kien Prim Ministru ta' pajjiżna. Robert Abela huwa kontinwità tal-Gvern sfortunatament anki ta' Joseph Muscat u Robert Abela għandu fuq spalleh ir-responsabilità li jieħu passi. Dwar il-pandemija, Bernard Grech sostna li qegħdin fejn qegħdin illum għaliex meta suppost kellu jieħu azzjoni, il-Gvern baqa' jkaxkar saqajh. Illum il-Gvern kellu jammetti illi l-vaċċin huwa tajjeb imma waħdu biss ma nistgħux nirbħu l-pandemija. Dwar l-iskandu illi ħarġ fil-medja aktar kmieni din il-ġimgħa li jitratta l-15,000 euro illi tat il-Ministru Justin Karwani lil ħabib tagħha, Bernard Grech ikkummenta b'dan il-mod. Prim Ministru li sfortunatament mhuwiex kompetenti, li mhuwiex f'kontroll, illi iħalli lil persuni li suppost hu qiegħed jieħu ħsieb illi jġibu ruhom sew jagħmlu li jridu, ikollu allegazzjonijiet fuq ministri bħalissa fil-kabinet jew ex-ministri u lanqas biss jitkellem magħhom għaliex dan huwa Prim Ministru illi sfortunatament mhuwiex fil-kontroll tas-sitwazzjoni. Waqt il-maratona ġbir ta' fondi l-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li huwa importanti ferm li nibqgħu ninvestu sabiex jitwassal il-messaġġ għand in-nies. Għalina int għandek valur. Għalija int għandek valur. U int se tbiddel lil pajjiżna għall-aħjar. Matul il-maratona pparteċipaw l-uffiċjali kollha tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll deputati u kandidati li se jkontestaw l-elezzjoni ġenerali li jmiss.